Dan huwa dokument pre-budget. Essenzjalment aħna qed ngħidu li kif nafu kull sena l-gvern jippreżenta il-budget tiegħu, però aħna dirilna li ma nistgħux nkunu biss reattivi għall-budget tal-gvern, iżda n-realtà ridna nagħtu il-proposti tagħna minn qabel. Ara f'dan id-dokument qed jingħatu analiżi tagħna tal-qagħda ekonomika globali, il-qagħda ekonomika lokali għax l-aħħar mill-aħħar il-qagħda ekonomika hija dik li tiffettwa il-ħaddiema u l-familji Maltin. Nagħmlu analiżi tal-varji setturi ekonomiċi f'pajjiżna u naraw mbagħad ukoll l-aspett tal-finanzi ta' pajjiżna. Però mbagħad l-ekonomija mhijiex biex statistika. Irridu naraw l-ekonomija, il-kbir ekonomiku li ħafna drabi nisimgħu dwaru, jekk hux qed jeffettwa il-bwiet tan-nies. Naraw ukoll li r-realtà, sfortunatament, in-nies f'riskju ta' faqar jew f'istat ta' faqar, speċjalment nies anzjani, qegħdin jiżdiedu. Naraw ukoll li r-realtà il-pagi tal-ħaddiema mhux ta' kulħadd qed jiżdied bl-istess mod maniera. Qed naraw ukoll problemi ta' ovvjament ta' prezzijiet ta' proprjetà żidiet fil-kirijiet li qegħdin jeffettwaw id-disposable income tan-nies tagħna. Ovvjament nitkellmu dwar dokument pre-budget bit-titolu A Sharing Economy, jiġifieri ekonomija li essenzjalment qiegħda tħaddan il kulħadd fiha. Aħna qed nagħmlu numru ta' proposti ta' x'iridu nagħmlu biex naraw illi il-pensjonijiet tal-anzjani tagħna jkunu aktar adekwati, illi jkollok housing soċjali adekwat għal kulħadd, illi min ikun fil-bżonn u ħaj jikrim il-privat jista' jkollu iktar kirjiet adekwati għal ħax ikollu sussidju min-naħa tal-gvern, u rridu naraw li anke il-pagi jkunu ġusti jriflettu ix-xogħol tal-ħaddiema Maltin u għawxin kollha.